Biex jipprova jiddevja mid-diżastru fil-qasam ambjentali, matul il-jum il-Prim Ministru Joseph Muscat laqqa l-kabinet tiegħu fis-Salina, post li kien inbidel mill-lejl għan-nar grazzi għal fondi Ewropej u l-proġett li kien xprunat mill-aħħar Gvern Nazzjonalista. Meta indirizza lill-medja Muscat naqas milli jsemmi kwistjonijiet jaħarqu bħal kriżi fl-iskart tal-kostruzzjoni, il-kwistjoni tal-HFO f'Bir Żebbuġa fil-qalba tar-residenti, ir-rekord ta' permessi għal-bini u dak li diversi NGOs jirreferu għalih bħala diżastru fl-ambjent ta' madwarna. Dwar ir-reklamazzjoni tal-art il-Prim Ministru naqas milli jidentifika postijiet fejn beħsiebu jiekol il-baħar biex isir iżvilupp. Pressat mill-ġurnalisti, Joseph Muscat kien kostret jammetti illi biex jibda jaħdem fuq l-implementazzjoni ta' sistema ta' metro irrid iġib aktar ħaddiema barranin. Dan meta hu stess jgħid illi m'għandux workings fideh. Il-metro minna nnifisha ma tkunx feasible jekk one għawdex ma tiżdidx mod sostanzjali il-popolazzjoni. Biex ikollok metro li jagħmel sens irid ikollok mhux ħansemmi figuri, għandna working figures ma mhux ħansemmi għax ma rridx naqbad u nikkwota minn affarijiet li għadni jien ma verifikajx l-ewwel wieħed il-fattibilità tagħhom imma tiżdied sostanzjalment. Muscat kien pressat ukoll fuq il-kwistjoni tal-iskandlu tat-tonn, skandlu li faqqa internazzjonalment b'intervent immedjat mill-Europol. Il-Prim Ministru qed issirlu kritika ħarxa għaliex f'dan il-każ donnu azzjoni mal-ewwel meta fuq każi serji oħrajn li sħabu f'Kastilja, Konrad Mizzi u Keach Kembri żammhom miegħu. Adrina Fenek Farrugia qalet li hija singled out kif qal li tista' tittieħed bħala referenza għal fatt li hemm ċerti politiċi li ma ġewx sospenduti għal allegazzjonijiet oħra li ħarġu fil-medja hekk. Naħseb l-dottoressa trid tistaqsi x'ridet tfisser jew ma tridx tfisser. Ir-rapport qed jikkwota u jidher li kien ikkonfermat u għalhekk għamilna dan kollu transkript ta' tapping telefoniku li sar mill-awtoritajiet Spanjoli. U hemmi l-ammissjoni ta' Muscat illi rreaġixxa fuq leaks ta' telefonati. Bosta analisti politiċi qed jistaqsu allura għaliex meta kien hemm leaks oħra ta' gravità simili fil-Panama Papers Muscat ma aġixxiex. Robert Cremona, Net News.